Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista tal-Kultura Ġuli Żgħar akkużat lill gvern bit-tberbiq ta' flus matul il-Film Festival, qalet il-filwaqt li l-gvern sparpalja l-flus f'infiq eżaġerat, il-produtturi lokali tal-films iridu jittalbu għall-flus u meta jiġu allokati li ilhom iridu jistennew żmien biex jirċevuhom. Kwota wkoll l-esponent Neville Gafa illi dan qed jgħid illi mhux talli intnefqu skont il-Kummissarju tal-Films 5 miljuni li dawn ukoll iridu nkunu nafu fiex intefqu, imma intefqu wkoll ma' 8.5 miljun euro. Id-Deputat Nazzjonalista qalet li dan qed isir bil-barka tal-Prim Ministru, qalet li dan it-tberbiq qed iwassal għal firda fil-Partit Laburista, akkużat il-Kummissjoni b'nuqqas ta' trasparenza dwar l-infiq. Il-kelliem għall-Finanzi Graham Bencini qal li l-Kummissarju Johan Grek semma ċifra ta' 5 miljuni u staqsa jekk din ixminna, qal li sena l-oħra żied 1.5 miljun euro oħra ma' nefqa li ngħat li kienet saret u żied fl-istess waqt li l-anzjani qed ikunu kostretti jixtru l-mediċini għax huma out of stock. Minflok jonfqu l-flus tal-poplu biex jgħinu l-poplu jġildu l-oli tal-ħajja, Robert Abela flimkien ma' Johan Grek jonfqu miljuni ta' euro minn fondi pubbliċi fuq avveniment lussuża għal 1000 ruħ. Bencini qal li Grek nefaq 120,000 euro fuq David Williams waħdu u nnota kif qed ikun allagat li din is-sena tħallas 300,000 euro. Appella lill gvern biex jieqaf f'Berbaq għax il-prezz ta' tberbiq qed iħallas għalih il-poplu.